Skont ir-rapport tal-Europe Startup Nations Alliance, Malta t-tieni sena konsekuttiva żammet ir-raba' post fost l-aqwa destinazzjonijiet għall-startups innovattivi fl-Ewropa. Dan qalu l-Ministru għall-Ekonomija l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri waqt li Spring Meetup, avveniment imtella mill-Malta Enterprise li matulu nata bidu għal preparamenti tal-5 edizzjoni tal-Startup Festival li se jsir f'Ottubru. Il-Ministru Xkembri ringrazzja lil Malta Enterprise li tibqa' entità ewlenija l-għajnuna li tipprovdi lil startups permezz fost oħrajn ta' skemi li toffri. Matul dawn l-aħħar 5 snin ġew mejjuna madwar 190 startup permezz ta' skemi varji. L-ekonomija Maltija waħda dinamika ħafna u żgur li l-startups jilagħbu rwol importanti ħafna parti minn dan it-tkabbir li jridu nkomplu naraw ġewwa pajjiżna. Għaliex l-startups ħafna minnhom huma nies li jmorru għall-innovazzjoni li joħorġu b'idejat ġodda li anke jkollok ħafna żgħażagħ li jibdew jiftħu l-ewwel negozju tagħhom, però li jrendu ħafna fil-pajjiż. Il-Ministru żied jgħid li l-ekosistema tal-startups se tibqa' tiġi msaħħa permezz ta' Incubation Center f'Ħalfar, binja f'post strateġiku li se twassal l-startups aktar viċin il-manifattura u industrija stabbilita. Dan l-investiment ta' 33 miljun euro se jkun qed jgħin madwar 50 startups fil-qasam tal-enerġija rinnovabbli, medtech, microelectronics u smart manufacturing. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' Malta Enterprise, George Gregory, qal li l-Startup Festival sar parti essenzjali mill-ekosistema intraprenditorjali f'pajjiżna, iservi bħala katalista l-innovazzjoni fosthom billi jgħin li l-startups jingħaqdu mal-investituri u jkomplu jikbru. L-Startup Festival din is-sena se jkun qed jittella bejn it-23 u l-24 ta' Ottubru.